Aktar ma jgħaddi żmien aktar tidher li qed tissikka l-morsa fuq il-kabinett ta' Roberta Bela fid-dawl tal-mod kif Ministru u ex-Ministru issemmew minn Vince Muscat il-Koħħu u mill-aħwa George u Alfred De Giorgio li qed jimplikaw politiċi laburisti fatti kriminali li seħħew fl-aħħar snin. Il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmen Wabela qed jibqa' jinsisti li ma jgħidx jekk hux komdu jaħdem siġġu ma siġġu ma' din il-persuna li skont l-allegazzjonijiet għadha fil-kabinett ta' Roberta Bela. Il-Ministru Carmen Wabela qed jibqa' jinsisti li s'issa ħadd ma semma lil ħadd. Għal min tirreferi jogħġbok għax ħadd ma semma l-ħadd. Iżda l-verità hi mod ieħor dan kif taħ ġurament il-Koħħu qal fil-qorti l-Ministru attwali u involut f'biċċa xogħol kbira. Il-Koħħu l-istess persuna li nata l-maħfra presidenzjali wara li din kienet approvata mill-kabinett ta' Roberta Bela. Għal daqstant staqsejna lill-Ministru Carmen Wabela kif jista' jkun li bħala Ministru ma jafx minhu il-Ministru konċernat meta dakinhar li kienet approvata il-maħfra presidenzjali, il-Kummissarju tal-Pulizija kien mitlub jagħti preżentazzjoni lill-membri tal-kabinett. Iżda dwar dan Abela ħarab billi qal li ma jagħtix dettalji dwar dak li jingħad fil-laqgħat tal-kabinett. Tgħidli li l-Kummissarju ma takomx informazzjoni f'da sens. U paċenzja. L-ewwel nett jekk qed nitkellmu fuq laqgħa tal-kabinett, mhux se nwieġeb fuq dak li jintqal fil-kabinett. Aktar minn hekk stieden lill-ġurnalisti biex ikunu huma li jgħidu min huma l-Ministru u l-eks-Ministri li qed jissemmew. Semmu min il-persuna nkun nistgħu nwieġbu bl-aħjar mod. Fil-waqt li qal li jiġħad kategorikament li l-Ministru li qed jissemma huwa hu. ċħadd kategorikament u nibqa' niċħad kategorikament. Din mhix l-ewwel darba li l-membri tal-kabinett qed jażlu li ma jwiġbux dwar kif kollega tagħhom u allegatament involut fatti kriminali li seħħew fl-aħħar snin. Konferma li dawn l-akkużi qed iżidu l-pressjoni fuq il-gvern ta' Roberta Bela.